Il-proposti tal-Partit Nazzjonalista huma ċari pjana l-enerġija li jinkludi fost l-oħrajn il-privatizzazzjoni tan-netwerk tad-distribuzzjoni sabiex il-poplu jibda jgawdi mill-aqwa servizz possibbli. Aħna ħanibqgħu determinati li bil-aqal li billi nkunu qegħdin viċin in-nies nifhmu verament u nkomplu nifhmu verament x'qegħdin ħossu jesperjenzaw in-nies noħorġu biss soluzzjonijiet. Waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ġew preżentati 9 proposti sabiex jissaħħaħ is-settur tal-enerġija u d-distribuzzjoni tal-elettriku. Dawn il-proposti jinkludu investiment fin-netwerk tad-distribuzzjoni tad-dawl lejn id-djar tal-familji u n-negozji, sistema li tanalizza żoni fejn hemm voltaġġ baxx u x-xejriet tal-konsum, tkun imposta rata ta' disponibilità tal-elettriku, issir reviżjoni fil-proċess tal-procurement tal-Enemalta, inċentivi għal binjiet b'livelli għolja ta' effiċjenza fl-enerġija, inċentivi biex soqfa ta' binjiet tal-gvern jintużaw għal ġenerazzjoni tal-enerġija alternattiva, installazzjoni ta' batteries sabiex tissaħħaħ il-qawwa tal-grid nazzjonali, jiddaħlu rati orħos għal ħinijiet off-peak u jkun hemm il-liberalizzazzjoni tas-suq tad-distribuzzjoni tal-enerġija. X'aħna nemmnu illi l-privat mhux biss jista' jkompli jgħin li dal-pajjiż jimxi l qudiem imma għandu interess li jkompli jinvesti fl-standards, jinvesti fil-kwalità biex iva l-poplu Malti u għawċi kollu fl-imkien ma l-investiment u l-pjan ta' gvern bil-aqal, gvern nazzjonalista bil-aqal ikun jista' jkollu l-kwalità tal-ħajja li għandu bżonn u s-serħan tal-moħħ. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet il-kellim tal-Partit Nazzjonalista l-Enerġija Markentni Sammut spjega t-tlet aspetti li qed jimbotta l-qudiem il-Partit Nazzjonalista u li fuqhom huma bbażati 9 proposti li huma mirati sabiex jissaħħaħ is-settur tal-enerġija f'pajjiżna kif ukoll miżuri sabiex il-kriżi li għaddejjin minnha bħalissa ma terġax isseħħ. Il-konsumatur isarraħ moħħu illi dak li qed iħallas għalih qiegħed jieħdu li għandu servizz tal-enerġija li jista' jistrieħ fuqu u li dak is-servizz tal-enerġija huwa s-servizz li huwa intrabat l-operatur intrabat illi jtieħ. Il-kellim tal-Partit Nazzjonalista x-xogħlijiet pubbliċi u l-infrastruttura Rejn Kallus semma kif l-infrastruttura ta' pajjiżna għandha taqdi l-mument għaliex fil-mument tal-prova is-sistema falliet. U fakkar kif il-Ministru Mirjam Dalli gidbet lil poplu Malti meta qalet li dawn il-problemi tad-dawl huma xi ħaġa tal-passat, hekk kif il-kriżi tad-dawl li għaddejjin minnha bħalissa hija l-ar waħda li qatt esperjenzajna. Differenza bejn iż-żewġ partiti. Aħna għandna fuq naħa llum gvern illi wara 10 snin fil-gvern qed iwaħħal fl-oppożizzjoni. U in-nuqqas ta' kredibilità hija ovvja. Meta jkollok Prim Ministru u Ministru tal-Enerġija illi the best thing that they can do hija illi jwaħlu f'xi ħadd li l-aħħar li kien fil-gvern 10 snin ilu. U din turi mhux biss nuqqas ta' kredibilità imma sinjal ta' falliment totali tal-politika tal-gvern fl-enerġija illum u aktar minn hekk il-fatt illi il-gvern m'għandu assolutament l-ebda idea kif din il-problema ser jindirizza. Il-Partit Nazzjonalista qiegħed isostni li dawn il-proposti huma kruċjali sabiex il-pajjiż jimxu l-qudiem minn din il-kriżi. Bernard Grech min naħa tiegħu tenna li dawk kollha li ġew affettwati minn din il-kriżi tad-dawl għandhom jiġu kumpensati kif ukoll ikun hemm miżuri sabiex il-kumpens jingħata b'mod awtomatiku.